Rajna storja mill-ħafna stejjer u episodji li hemm fil-Kotba ta' Mosè. Issa Ġesu jgħid li Mosè kiteb dwari, jgħidha ċaru tonġ, Mosè kiteb dwari. Veru l-qal Alla taqajmilkom profeta akbar minni u tisimgħu minnu kull min ma jismax minnu ikun maqtuħ minn fost il-poplu. Però anke f'dawn il-ħafna stejjer naraw illi hemm tifsira fejn Alla qiegħed jispjegalna l-bxara tajba illi kellha tidher f'Ġesu Kristu fil-twelid, il-ħajja, l-mewt u l-qawmien glorjuż tiegħu. B'xi mod jew ieħor Mosè mal-awturi l-oħra tat-Testament il-Qadim jagħtuna dawn it-tip insejħulhom. Dal-aħħar infatti smajna dwar l-arka tas-salvazzjoni. Vera, l-episodju vera ġara storikament, vera kien hawn dilluvju globali fid-dinja u Noè kien imqabbad minn Alla biex jibni din id-dgħajsa enormi ħalli isalva u l-familja tiegħu u l-bejjem ta' miegħu. Naqraw ukoll pereżempju l-episodju meta l-poplu ta' Iżrael kien qiegħed igerger u Alla bagħtilhom sħrieb valenużi u bdew imutu n-nies. Il-poplu għajat il-Alla u Alla qal lil Mosè għamel serb tal-bronż dendlu fuq arblu u kull min ħares lejhi fieq mill-gidma tas-serb valenuż. Storja oħra li turina kif Ġesu nnifsu għalilna li bħalma Mosè olla s-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ jitolla bil-bniedem u kellu jitolla, kellu jkun mislub mas-salib sabiex kull min jemmen fih ma jitilifx. Iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Dawn l-istejjer qal kemm irrid nenfasizza din huma storiċi, verament hekk ġara, kif rajna hekk ġara. Però hemm ħanejdu hekk livell ta' tifsira oħra, illi aħna li nafu l-Evanġelju faċilment niskopru l-ġmiel ta' kif Alla ħabbar minn qabel dak li kellu jseħħ fil-ħajja, il-mewt u l-xux ta' Kristu ħabbru minn qabel anke permezz ta' dawn l-istejjer. Stejjer li aħna nistgħu nsejħulhom stampi tal-Vanġelju. Aħna meta naraw stampa napprezzawha. Ktib l-istampi narawh imma ktib ħafna kliem kultant iddejjaqna. Din hija stampa. Hija stampa li aħna nistgħu nħarsu leha għandna dawn in-nies l-Iżraeliti li Alla kien għadu reċentament kien għadu kif ħariġhom minn 400 sena ta' skjavitu jasar. Kienu l-sira ta' Farawni u tal-Eġizzjani u kienu jaħqruhom, isawtuhom, jisfurzawhom biex jibnulhom il-bliet tagħhom, tajjeb mhix xi ħaġa pjaċevoli tkun il-sir ta' ħaddieħor. Alla oġbu jibatilhom feddej il-Mosè, tajjeb u ħariġhom minn dar il-jasar u issa beda jmexxihom lejn art li huwa kien wieda lil Abraham, Iżak u Ġakob, mis-sirjietom, l-antenati antiki tagħhom. U allura mill-Eġittu issa jinsabu in transit, jinsabu mexjin jridu jaqsmu d-deżert biex imbagħad jitlu fil-Kanan. Però ovvjament ftit wara li ħarġu mill-Eġittu beda l-gwaj, beda l-inkwiet. Beda l-inkwiet għaliex dan il-poplu Iżraelita beda juri kemm ta' bilħaq mhux qed jafda falla. Għandu minna, jew aħna għandna minnhom illi ngħidu li nemmnuh il-Alla, però xi niġu għal prova hawnhekk indunaw malajr u nifhmuha din illi fid-deżert ma kellhomx ilma. Nasab ħadd minna ma kien f'deżert ta' vera. Jien għaddejt minn wieħed mid-deżert tal-Arizona. Tkun trid tgħid ejja fittex għaddi għax hawnhekk m'hawn xejn xtaraħ li framel u blat. Deżert mhuwiex abitabbli. Aħna rridu art għammiela fejn kun nistgħu nibnu d-djar tagħna u ngħixu f'ċerta kumdità. Li tkun fid-deżert u speċjalment meta tibda terrealizza illi għandek l-aċċ u f'dik is-sħana tax-xemx, allura l-poplu hawnhekk beda jilmenta u l-ilment tagħhom jinstema' raġunevoli għax min jista' jgħix mingħajr ilma.
L-ilma huwa essenzjali, huwa vitali għal-ħajja. Nista' ngħaddi mingħajr ħafna affarijiet, mingħajr ħafna kumditajiet, imma mingħajr ilma huwa impossibbli illi inti tgħix millum għall-għada. U allura naraw illi dawn in-nies illi bdew igergru u jilmentaw, nirrealizzaw li kienu qegħdin jinsew jafdaw falla appena inqalat il-problema tagħhom. Kemm il-darba nagħmlu għadi mhux vera? Malli tinqala problema, ninsew il-Alla, dawn in-nies insew li ftit qabel Alla feraq il-Baħar l-Aħmar u għamillhom triq. Kienu qegħdin jiġu attakkati mill-armata Eġizzjana, il-Farawni kien reġa' bdielu, irid jerġa' joħodhom lura, u allura bat l-armata tiegħu qegħdin allura dawn in-nies fuq naħa hemm il-baħar u fuq naħa l-oħra hemm l-armata tal-Eġizzjani marsusin bejn it-tnejn x'ħajamlu. Hopeless case. Alla feraq il-baħar. Ħajt ta' ilma minn kull naħa u l-poplu għadda minn naħa l-oħra. U jerġa' ftit qabel, Alla kien ħadem favorihom bil-kastigi li bat fuq l-Eġizzjani. Sakemm finalment Farawni kellu jkun sfurzat, anzi keċċihom il-barra, morru, ma rridkomx aktar. Alla ħadem favorihom b'mod evidenti, b'mod sopranaturali, mirakli kbar. Min minna ra l-baħar jinferaq u jgħaddi mingħajr tniexfa min naħa l-oħra. Dawn in-nies allura insew jafdaw falla omnipotenti illi diġà kien wera il-qawwa tad-drijaw. U allura ma setgħux irraġunaw dawn u qalu Alla li ħariġna, Alla li tagħna l-libertà, Alla li wedna ħla jdaħħalna fl-arti. Possibilment mhux kapaċi jagħmilha, possibilment ħajħallina immutu bil-ħaġġ. Ta' bil-ħaq kienu fix-xifer. Kienu marsusin, imma kemm għandna abbiltà li nirċievu pressjoni tant u tant dgħajfa kultant, tant dgħajfa. Kienu nies ukoll li jħobbu jitlewmu u flok ma jħarsu lejn infushom u jgħidu aħna dgħajfa, ħanappellaw il-mulej. Bdew waħlu f'xulxin. Partikolarment f'Mosè. Il-poplu ħada ma' Mosè, beda jiġġieled ma' Mosè u qal għatina l-ilma ħan ixorbu bħalli kieku Mosè bniedem bħalhom kapaċi jagħtihom l-ilma x'jixorbu. Dawn kienu l-istess nies illi ta' kuljum kienu qegħdin jiġu mitmwejn mis-sema bil-manna. Tista' timmaġinaw? Ġifieri għandhom evidenza diretta minn ġurnata għall-oħra illa Alla qed jħossibhom u allura hawnhekk Alla mhux possibbli illi jisqihom illi jagħtihom l-ilma xi jxorbu. Allura Mosè qalilhom għaliex teħduha miegħi? Għaliex bħalli kieku jien il-ħtija ta' dan? Għaliex qegħdin iġġarbu lill-mulej? Kienu qegħdin jittestjaw il-mulej, kienu qegħdin bħalli kieku jisfurzawh jagħmel xi ħaġa. Alla ta' bilħaq fis-sapjenza tiegħu fl-erf tiegħu kapaċi jippruvana. Nafu kollha kemm aħna nammettu din li l-ħajja tagħna mhijiex mogħdija ta' wartu żgħar. Hemm l-isfidi tagħha, hemm illi aħna nħossuna darna mal-ħajt, ikun hemm dik il-pressjoni f'ħajjitna. Iva. Tajjeb, però illi nispiċċaw nippruvaw il-Alla. Mosè finalment semma l-post massa, jiġifieri tittestja u meriba, tilwim, ġlied. Minħabba l-ġlied ta' Wlied Iżrael u għax ġarbu lill-mulej billi qalu għall-mulej fostna jew le. U din hija l-problema ta' min jew ma jemminx falla, jew il-fidi tiegħu hija tant u tant dgħajfa. Il-mulej huwa fostna jew le. Bniedem matur fil-fidi, bniedem li għandu xirka ma' Alla ta' bilħaq Alla huwa fostna. Kultant forsi ma nirrealizzawiex hekk ġralu Ġakob meta ħarab minħabba ħuħ għax ħuħ rid joqtlu fid-deżert. Ġakob
poġġa ġebla bħala mħadda raqat l-għada kellu ħolma tajjeb mbagħad x'instembaħ qal ta' bilħaq dan huwa bib il-ġenna. Ta' bilħaq Alla huwa hawn u jien ma rrealizzajtx. U hija ta' bilħaq ħasra għalina li ngħaddu minn ġurnata l-oħra minn ġimgħa l-oħra u ma nirrealizzawx li Alla huwa fostna, Alla huwa magħna, Alla huwa favur tagħna minkejja il-ħafna drabi nħossuna ippressati. Fil-każ tal-Iżraeliti illi ma kellhomx ilma xi xorbu. Il-punt tagħhom, it-tilwima tagħhom kienet illi Alla tradihom. Alla tradihom, ħariġhom mill-Eġittu fejn għall-inqas kellhom il-kurrat u l-basal u kienu jieklu, vera kienu jbatu għax kienu l-sira, imma l-inqas kienu jieklu minn ġurnata l-oħra. Imma hawnhekk issa qegħdin jaħsbu jew ikkonkludew li Alla tradihom, ħariġhom mill-Eġittu biex joqtol lilhom u lil-ulidhom fid-deżert. Biex wieħed jasal għal dawn il-ħsibijiet, ma nafx tkun. Però l-aħwa din hija n-natura tagħna l-bnedmin. Hekk aħna. Ara ma ngħidux illi aħna aħjar minn dawn in-nies. Ir-razza umana hija razza waħda. Hija razza waħda. U n-natura tad-dnub u tal-infedeltà u tad-diżubbidjenza u tad-dubji tagħna f'Alla fina l-koll qiegħda. Dana qed jgħidu li Alla tradihom il-poplu kien hemm bilanċ għall-ilma u gemgem il-poplu għal Mosè billi qal ħriġna mill-Eġittu biex toqtol lilna lill-uliedna u lill-imrieħel tagħna bilanċ. Allura fil-realtà mhux f'Mosè kienu qegħdin waħlu. Kienu qegħdin waħlu f'Alla. Xi ħaġa serjissima. Il-nies li ma jemnux waħlu f'Alla u jikkritikaw il-Alla tistennija. Imma dan huwa l-poplu ta' Alla. Alla illi wera l-favur tiegħu magħhom u ħariġhom biex jagħmilhom nazzjon għalih, nazzjon qaddisa għalih. Poplu miksub, poplu partikolari illi miegħu jitkellem. Allora fir-realtà kienu qed jakkużaw il-Alla li ħariġhom mill-Eġittu biex imbagħad jabbandunhom fid-deżert. Allura jixħtu del l-ikra fuq it-tjieba ta' Alla, fuq il-fedeltà ta' Alla, illi Alla li jibda xogħol tajjeb fina kapaċi illi ikomplih u jtemmu. Dak kienu nies allura li flok iduru li Alla u jitolbuh bl-umiltà, mulej, ftakar fina, għandna bżonn l-ilma, u Alla jifhimha din. U stess jgħid li l-bniedem ma jgħix bil-ħobż biss, għandna bżonn il-ħobż biex ngħixu. Ma li jagħtina kull suffiċenza, mhux bil-ħobż biss imma b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. U allura hawnhekk qegħdin iħarsu li Alla u qegħdin bil-geddum kontra Mosè għaliex jidrilhom illi l-barka u l-kumdità hija dritt tagħhom. Meta nagħmlu hekk huwa żball kbir ma nebda dritt quddiem Alla. Ma nebda dritt. Ġakob qal jiena meta talab il-laqgħa għallu jiena minix denju tal-iġken waħda mill-ħniniet illi intu rejt miegħi. Frattant ħafna drabi aħna nġibu ruħna bħalli kieku għandna xi dritt quddiem Alla. Dritt li ma nimordux, dritt li wliedna jgħaddu mill-eżamijiet mingħajr ebda falliment, għandna dritt illi ngħixu bil-kumdità, għandna dritt li ma nħossu sħana fis-sajf. U dan affarijiet kollha lista interminabbli ta' tgemgim, forsi ma joħroġ mill-fom, ma l-qalb tagħna tkun rabbit ċerta morr kontra Alla. Għaliex jidrilna li għandna nkunu moqdija. F'kelma waħda jidrilna li Alla jeżisti għalina u mhux aħna għalih. Naqilbu kollox taħt fuq. Fir-realtà aħna l-anġli il-ħolqien kollu jeżisti għal Alla. Però meta tibda taħseb illi Alla jeżisti għalik u Alla ħadd tfittxu meta għandek bżonnu. Meta jiena mmur il-ħanut, ma mmux kuljum, ma mmux il-ħin kollu, meta mmur fil-ħanut, meta għandi bżonn l-oġġetti ta' dak il-ħanut. U allura ħafna drabi nħarsu li Alla bħalli kieku din hija biċċa negozju.
Alla qiegħed hemm biex iservini. Alla qiegħed hemm biex jimlili l-nuqqasijiet tiegħi. Laħwa dawn kienu nies ukoll ingrati. Nies li ma jafux iroddu ħajl lil Alla. Alla kien qiegħed jissupplixxihom kuljum bil-manna. Tom il-libertà. Tom tmexxija tajba. Wedhom il ħajdaħħalhom fl-art li tnixxi ħalib u l-għasel. Art li fiha jipproteġihom, iberikhom. Nies ingrati però. Nies b'memorja spiritwali qasira ħafna. Nies li jaraw biss il-materjali. Dak li huwa materjali, dak li aħna mmissuh bidejna u naraw bajnejna, dak li jottna għalina. Din il-problema tal-bniedem mhux vera. Il-bniedem meta jibda jinqaras fil-laħam il-ħaj, m'għandux jiekol, m'għandux jixrob, m'għandux jilbes, mhux sinjur, hemmhekk ħajsiba diffiċli illi jemmen falla. Għaliex nippretendu biss il-kumdità immedjata. Kif għadt, il-ħsieb li Alla jeżisti għalina, Alla qiegħed hemm biex iservina. Dawn in-nies f'kelma waħda kienu nies midinbin. Bħalna il-koll. Maraw issa kif tirkaċċa il-grazzja t'Alla. Kif ta' bilħaq Alla il-favur tiegħu xorta waħda tom l-ilma avolja kienu nies antipatiċi, ingrati, tosti, supervi, illoġiċi, tista' tibqa' semmi. Ma dawn in-nies Alla jitratta. U l-Vanġelu nibdew nifhmuh jekk int totlek innifsek bħala wieħed minnhom. Wieħed bħalhom. Bniedem midneb illi ma ħaqikx u frattant. Alla lest li jberikna. L-istorja tiżviluppa billi Alla qallu lil Mosè jiena se noqgħod quddiemek vers 6 ara jien noqgħod quddiemek hemm fuq il-blata f'Ħoreb. U inti taħbat il-blata u minna joħroġ l-ilma biex jixrob il-poplu u hekk għamel Mosè quddiem ix-xjuħ ta' Iżrael. Jiena noqgħod quddiemek. X'jiġifieri Alla joqgħod quddiem Mosè? Dan huwa lingwaġġ tal-qorti, forsi ma tindunax mill-ewwel. Meta wieħed joqgħod quddiem ħaddieħor, pereżempju fid-Deuteronomju 19, vers 17 jgħid: iż-żewġ irġiel li bejniethom tkun il-ġlieda joqogħdu quddiem il-mulej, quddiem il-qassisin u l-imħalfin li jkunu f'dak iż-żmien. Imbagħad l-imħalfin jaqtaw is-sentenza favur wieħed jew ieħor. Allura din hija hawnhekk għandna xenarju ta' qorti. Din hija l-meravilja, xi ħaġa inkredibbli, xi ħaġa ma titwemminx. Alla kien lest illi jittella l-qorti minn dawn in-nies midinbin u joqgħod qudiemhom biex huma jgħadduh ġuri. Qegħdin tifhmu? Flok ma Alla ġudikhom u eridhom kif kien jistħoqilhom. Alla baqa' jissapportihom u mhux talli jissapportihom, talli anke berikhom bl-ilma. Tom l-ilma. Alla kien lest li jieħu l-post tal-imputat, akkużat, il-mixli quddiem in-nies. Alla qal għandna kollox hawnhekk bil-maqlub. Flok Alla li qed jixli lilna, Alla lest li jkun mixli u nnifsu jitla fuq l-iżbarra sabiex jirċievi l-akkużi tan-nies. Alla x'hekk kienu qegħdin jagħmlu? Kienu qegħdin jakkużaw li mhux tajjeb, li tradihom, il ħajqtolhom fid-deżert, lilhom u l-uliedhom, vera? Allura Alla qal jiena se noqgħod quddiemek fuq il-blata. Alla jgħid fuq il-blata, ovvjament lingwaġġ figurattiv, tajjeb? Alla jgħid fuq il-blata huwa identifikat mal-blata. Dak li ħajjiġri l-blata qed jiġri lilu. Alla sikwit infatti. Sikwit jissemma bħala il-blata, l-istess ktieb tad-Deuteronomju kapitlu 32, l-għanja ta' Mosè jgħid u il-blata, emilu perfett għax talħaq u matraqatu kollha. Alla ta' kelmtu bla ħażen. Imbagħad vers 15, imbagħad telaq l-Alla li kien għamlu u stmer il-blata
tal-ħelsien tiegħu. Alla u impenġi bħala blata ta' libertà, ta' salvazzjoni. Aktar tard, int ma ħadx ħsieb il-blata li welditek u nsejt il-Alla li sawrek. Vers 31, għax il-blata tagħhom mhix bħal blata tagħna. L-Alla tfolot li jeżistu fid-dinja huma ta' parsi, huma finta. Allora il-blata tagħhom tal-pagani mhijiex bħal blata tagħna u l-edewwa tagħna ukoll ta' dan huma imħalfin. Alla identifikat mal-blata. U allura Alla ordna l-Mosè biex jieħu il-ħatar, il-bastun, illi bih tiftakru meta Alla derlu fis-siġra taqbad, meta kien għadu fil-ħoreb. U ikkummissjonaħ qabdu biex imur l-Eġittu ħalli joħroġ lill-poplu tiegħu. Dak il-bastun jew dak il-ħatar kien il-ħatar tal-awtorità, ukoll tal-kastik bih darab xmara Nil, l-ikbar xmara tal-Eġittu, illi l-Eġittu kien jiddependi fuq din ix-xmara. U Alla Mosè ħabat l-mijiet tan-Nil u l-mijiet saru d-dmija. U bih ħabat l-art fejn kien hemm it-torba u bdew ħerġin viżibilju ta' Nemus, kastik ieħor fuq il-pajjiż kollu. Huwa l-ħatar tal-ġudizzju. Huwa l-ħatar illi jagħti l-kastik. U Alla qallu, mur qudiem il-blata, jieħa nkun fuq dik il-blata u inti tolqot il-blata. Mhux hekk biss, qallu hu miegħek xhieda. Mhux waħdek, imma rrid ikun hemm prova u evidenza li dak ħajjiġri pubblikament. Ix-xjuħ ta' Iżrael kienu ovvjament rappreżentanti tal-poplu sabiex dak li jiġri ma jiġrix frokna. Aħna nafu wkoll illi l-ġrajja ta' Sidna Ġesu Kristu ma ġrax frokna, imma hija minsuġa fil-ġrajja ta' din-dinja tagħna. Huwa ċertissimu illi Ġesu twieled f'Betlehem. Huwa ċertissimu illi trabba f'Nazaret. Huwa ċertissimu li għamel dawk il-mirakli li għamel. Huwa ċertissimu li miet hemm ix-xhieda ċenturjun, sejjaħ minn Pilatu vera u żgur li miet. Infidnielu l-kustat tiegħu bil-lanza, ħareġ demm u ilma, difnuh. Din il-ġrajja hija konfermata minn xhieda kemm dawk li kienu favur Ġesu Kristu kien jemmnu fih, kif ukoll dawk li ma kienux jemmnu fih. Dawn il-ġrajja tal-Vanġelu ma ġrax frokna kif ukoll qal Pawlu quddiem is-Sultan Agrippa. Ġraw fl-apert u allura Alla ried il dak jiġri fid-deżert u kien hemm ix-xhieda biex huma jikkonfermaw li dan huwa l-emil talla. U Alla qallu idrob il-blata, olqota bil-bastun tal-ġudizzju, sawwata. Ovvjament għandna ċerta simbolizmu għawek, però dakinhar infatti Mosè refa il-ħatar, laqat il-blata fejn kien hemm Alla kien fuq il-blata u li magħha huwa simbolikament ukoll identifikat. X'qed jiġri hawnhekk? Alla mhuwiex ħati, però qed jirċievi l-ħtija tal-poplu. Il-poplu minħabba d-dnub tiegħu Alla qed jirċievi l-kastik. Titwemmen din? Alla tirċievi l-kastik minħabba fina il-midinbin. Alla li mhuwiex ħati ibati il-ġudizzju hu. U dan hu propjament il-Vanġelu l-aħwa. Dan hu propjament il-bxara tajba. Meta Pawlu kitab il-Korintin spjegalhom hekk ara li kollox hu minn Alla, kwalunkwe barka li ħnirċievu, sew hekk hija ta' maħfra, jew ħajja eterna jew fidwa. Kollox hu minn Alla illi ħabbibna miegħu innifsu b'Ġesu Kristu. Ġesu Kristu wara blata tagħna kif se nurikom aktar quddiem. Ħabbibna miegħu innifsu b'Ġesu Kristu li kien milqut bil-ġudizzju tal-Alla. U tagħna l-Ministeru tat-Taħbib, jiġifieri Alla kien fi Kristu, qegħdin taraw, Alla kien fi Kristu identifikat ma' Kristu,
Palma Alla kien fuq il-blata. Alla kien fi Kristu u ħabbeb id-dinja miegħu nnifsu bla ma għaddilhom ħtijietom. Flok ma Alla akkużhom bil-ħażen tagħhom, Alla kien lest li jirċievi il-kastik u n-nifsu. L-imħallef tal-art kollha jirċievi l-kastiku. Ġesu għala ċaru tont li u l-imħallef qudiemu rridu nidru xi darba biex nirċievu ġudizzju minn għandu. Araw fi Ġwanna 5 vers 22 jgħidilna li l-missier ma jagħmel ġudizzju minn ħadd iżda ta' kull ġudizzju lill-ibnu. Qed jgħid Ġesu huwa l-imħallef tal-art kollha. Aktar tard vers 27 jgħid illi Alla tani s-seta li nagħmel il-ġudizzju wkoll għax jien bin il-bniedem. Allura Ġesu jirċievi l-kastik dovut lilna l-bnedmin. Flok ma Alla kkastiga lilna direttament, u allura konna nintemmu fir-rovina dejjema, Ġesu irċieva l-kastiku. Ġesu darba minnhom l-nies għallhom min minnkom jixlini b'xi dnub, ħadd ma seta' jgħid int għamiltek jew hekk. Ħadd. Frattant, meta kien arrestat u meħud quddiem Pilatu, araw daqsxejn fil-Ġwanni 18-29, Pilatu mbagħad ħareġ barra fejnhom fejn Lutu qalilhom liema akkuża ġġibu kontra dal-bniedem, kontra Ġesu. Wieġbu qalulu kieku ma kienx raġel ta' ħsara ma konniex nagħtuh f'idejk. Ma semmelu ebda ħtija, ma sempliċement mala fama illi ma setgħux jistostanzjaw, ma setgħux jagħtu prova tagħha. Qalilhom mbagħad Pilatu ħudu intom u għamlu ħaq minnu intom skont il-liġi tagħkom. Imma Lut qalulu aħna ma nistgħux skont il-liġi noqtu l-ħadd. Ġifieri rridu mhux biss kienu qegħdin jixluh, ma kienu diġà għatawa illi rridu joqtluh. Din hija l-istampa illi Mosè tkellem dwarha il-blata mill-quta. Ġesu illi kien ingħata l-passjoni, sofra, miet darba għal dejjem għal fidwa u l-ħelsien tagħna. Il-blata midruba allura, il-blata mill-quta minn Mosè għal poplu tal-Alla għal ġid tiegħu kienet tip, stampa, illustrazzjoni. Illustrazzjoni ta' Kristu li ben perfett u inkarnat li sofra għad-dnub minn flokna. Xi ħaġa li Eżajja fil-profezija brillanti tiegħu jgħid illi hu kien miġruħ, tawħ feriti biex niftehmu. Kien miġruħ minħabba ħtijietna, misħuq minħabba l-ħażen tagħna, il-kastik li biha għandna slim kien fuqu u bil-flagellazzjoni tiegħu aħna fiqna. Bħannaċ aħna l-koll intlifna, kulħadd sejra għal tritu, kulħadd jagħmel fattieq, kulħadd jidneb kif jafu bil-mod tiegħu bl-istil tiegħu. Frattant il-mulej tefa' fuqu il-ħażen tagħna l-koll. Il-blata midruba hija stampa ta' da. Ġesu jirċievi id-daqqa mortali sabiex joħroġ l-ilma minnu u aħna ngħixu u aħna nixorbu minnu. Difatti Ġesu f'waħda mill-festi tal-Lut meta kien Ġerusalem fl-aħħar jum tal-festa jgħidilna l-Evanġelista fl-aħħar jum, l-aqwa jum tal-festa qam Ġesu bil-wieqfa u għajat bil-qal. Jekk xi ħadd għandu laċċ, ħajġi għandi u jixrob. Għal darb'oħra, nistgħu naraw minn dak diskors ifakkarna x'ġara fid-deżert dakinhar, l-blata midruba. Min jemmen fiha kif qalet l-Iskrittura joħroġ minn ġewwa fih xmajjar ta' ilma ħaj. Il-Lut kellhom tradizzjoni jew leġġenda li din blata baqgħet issegwihom fid-deżert. Mijiet ta' mili, nistgħu nimmaġinawha għandna blata li tiċċaqlaq il-poplu mu minn post għal ieħor
huma sejrin lejn il-Palestina u l-blata qed tissegwihom. Il-rabbin, l-iskolari tal-Lut, ivvintaw din l-leġenda. Per l-leġenda hija leġenda. Il-leġenda ħelwa, hija vera, hija vera. Ħa naraw x'jgħid l-Apostlu Pawlu dwar din il-ħaġa. Fl-ewwel Korintin 10, vers 4 jgħidilna illi l-Lut li ħarġu mill-Eġittu għaddew mill-Baħar l-Aħmar, kienu magħmdin f'Mosè, kielu mill-istess ikel spiritwali, il-manna vera, għal tant snin kielu minn dak l-ikel mis-sema u xorbu il-koll l-istess xorb spiritwali. Għax kienu jxorbu minn dik il-blata spiritwali li kienet timxi warajhom. Dik kienet id-diċerija komuni fost il-Lut li kienet timxi warajhom. Per Pawlu jispjega din il-blata x'kienet u ma kienet. Dik il-blata kienet Kristu. L-ewwel Korintin 10 vers 4. Pawlu qed jispjegalna din l-istorja. Għandek il-blata li Moses sawwata darba tant il ħareġ l-ilma. Għalfejn inqala din leġenda li kienet timxi magħhom il-blata kull fejn imorru. Għaliex fil-ktieb tan-Numri, ktieb ieħor ta' Mosè, għandna issa episodju l-istess ħaġa fejn nies jibdew igergru għax m'għandhomx ilma u Alla darba jgħidlu mur quddiem il-blata, ħu l-bastun tiegħek. Tajjeb, u kellima lill-blata u toħroġlok l-ilma sabiex il-poplu jixrob. U Mosè tant kien irrabjata għall-poplu u li kien tant tost. U dejjem igerger u qatt mu kuntent. Illi marru sawwata darbtejn il-blata flok kellima. U ta' bilħaq ħareġ l-ilma. Għax għallu Alla ta' grazzja. Però Alla il-Mosè għallu, il-Mosè u l-ħu Ħarun, għallu tal-li ma stmajtnix bħala qaddis fost il-miġema tiegħi ta' Iżrael. Ma tidħolx fl-art illi jiena wett il-missirijietkom. Għaliex ma kellux għalfejn isawwata darbtejn? Għax Kristu miet darba għal dejjem u l-mewt tiegħu ma tistax tiġi repetuta. Għaliex? Għax b'mewta waħda fuq il-Kalvarju Kristu kisbilna salvazzjoni. U aħna lura kull ma jonqos huwa li aħna nixorbu mill-ilma ħaj illi kapaċi jagħti u biss. Hemm fil-Kalvarju hemm provvista kontinwa ta' grazzja. Mhux li tieqaf u titterġa' tibda, imma hija kontinwa. Kristu sagrifikat darba għal dejjem, darba għal dejjem. Litra l-Ebrej din tenfasizza immensament. Ebrej 9 vers 28 per eżempju, Kristu kien offrut darba biex jerfa' d-nubit ta' ħafna. U għad jidher għat-tieni darba wkoll. Imbagħad kapitlu 10 jgħidilna illi b'offerta waħda għamel perfetti għal dejjem il-dawk li huma mqazza. U ta' dan hemm ukoll xhieda l-Ispiritu Santu. Għax wara dan kien qal qabel dinja il-rabta li nagħmel magħhom wara dawk li jiem jgħid il-Mulej. Inqiegħed il-liġijiet tiegħi f'qalbhom u f'moħħhom niktibhomlhom. U fit-nubietom u ħtijietom ma niftakarx aktar. Għaliex għax b'sakrifiċċju wieħed Alla jagħtina il-maħfra kompluta tiegħu. Kompluta. Illi inti tista' tgħid jien maħfur minn Alla. Tantu hekk li hawnhekk ikompli jgħid u allura fit-nubietom u fi-ħtijietom jien ma niftakarx aktar. Issa fejn hemm il-maħfra tad-dnub m'hemmx aktar offerti għad-nubiet. Għalhekk ma kienx hemm bżonn li l-blata tiġi imsawta darbtejn għat-tieni darba. Ġesu miet darba għal dejjem. X'meravilju ġvera. X'meravilja illi bil-mewt tiegħu u rċieva l-kastik tagħna flok ma hu ġġudika lilna u għala ċaru tont. Jien ma ġejtx fid-dinja biex niġġudika d-dinja, ġejt biex insalva d-dinja. Imma meta jerġa' jiġi għat-tieni darba fl-aħħar tad-dinja, Ġesu se jġudika d-dinja. Se jġudika d-dinja. Allura, la darba illum u għal-jum tas salvazzjoni, ejjew ngħidu dan huwa xogħol il-Mulej. Dan huwa xogħol il-Mulej huwa tal-ħaġa f'għajnejna. U jekk maħniex naraw din il-meravilja kif Alla tant iridna li nersqu lejh sabiex ngħixu qudiemu, allura
ta' bilħaq nkun qegħdin ngħixu fl-ama tad-dnub. Lista dina għadha miftuħa sal-aħħar paġna tal-Bibja. Il-Bibja tgħidilna li l-Ispirtu u l-Arusa jgħidu ejja. U min jisma' ħajjgħid ejja u ħajjiġi minnu bilanċ. Ħajjiġu minnu bilanċ. Aħna bħal dawk in-nies fid-deżert bilanċ. Ejju nammettuha li aħna bilanċ u għandna bżonn nixorbu l-ilma tal-ħajja. Kull min irid ħajjuh mill-ilma tal-ħajja b'xejn. B'xejn! Tippruvax tħallas, tippruvax tagħmellek innifsek tajjeb, tippruvax timmeritah. Kull min jixtieq ħajjieħu mill-ilma tal-ħajja b'xejn. Ġesu darba tkellem ma' mara illi xejn ma kienet mara tal-galbu. Kienet poġġuta, kella f'ħajjita 5 irġiel, wieħed wara l-ieħor taqleb mi wieħed għal ieħor. Isa s-soċjetà tagħna kultant. Dak naqraw fil-Bibja. Ġesu waqaf mal-bir u ġiet timla l-ilma fil-ġarra. Ġesu għallatini nixrob. Għaltu staġbeb biha, għaltu kif inti l-inkludi titlob lili mara Samaritana biex nixrob. Ma tafx li aħna ma nitħamlux bejnietna. Ġesu għalla kif kont taf mi qed jgħidlek għatini nixrob. Kont titolbu int. U kien jagħtik lil maħaj. Il-bniedem ma jersax lejn Ġesu l-blata midruba għax ma jafx minnu. Appena nsiru naf li aħna tant midinbin nersu. Il-mara baqgħet targumenta miegħu, Sinjur, m'għandekx barmil biex timla, kif se ttini dan l-ilma? U Ġesu ikompli biex jgħidilha kull min jixrob minn dan l-ilma jerġa' jaqbdu l-aġġ. Jekk aħna qegħdin nippruvaw nissodisfaw l-ilma tal-eżistenza tagħna b'dak li toffri d-dinja. Id-dinja toffri ħafna vera, patafjun, li tixrob u jisek qed tixrob l-ilma mielaħ. Aktar ma tixrob aktar trid, għax ma jissodisfax dak l-ilma. Kull min jixrob minn dan l-ilma jerġa' jaqbdu l-aġġ, imma min jixrob l-ilma li nagħtih jiena isir fih għajn tal-maġira ħajta dejjem. U dan huwa proprjament lotja talla favur tagħna. Flok malla ġudikana tagħna blata li timxi magħna, dik il-blata hija Kristu u li minnu rridu nixorbu għal sabiex ruħna tgħix u tkun sostnuta quddiem Alla. Dan huwa kollu frott tal-grazzja tal-Alla. Mhux għax ħaqna, għax Alla iridna. Alla iridna li ngawduh minn issa u għall-eternità.